Proset ħafna tal-mistednin kemm għandkom delegazzjoni. Issa, x'għandet jistaqsina hawnhekk, jagħtu wisq enfasi, wadri jagħtu wisq importanza fuq id-drinks illi huma bla zokkor, ilhom sugar free. Dawk tajbin, anki wkoll tajbin għal dawn it-tfal tagħna. Perspettiva. Mela, ħanaraw jekk għandna l-istess perspettiva. Probabbli naħseb l-istess ħanasluq ma sa. Mela, jiena bniedem ħadd fuq kollox illum. Illi dejjem indorri nieħol ġiex litri mimlijin sokkor. Jekk bqajt nixrob l-istess 2 litri tal-istess ditta imma zero jew sugar free, jien frankajt balla sokkor. Kuljum. Tajt li waħjar mill-ilma? Le. Imma jien xirrit illi mmur minn estrem għall-ieħor u ġim oħra ngħid kif qabżit li laqqas qed nieħu toma ma toġobniex din ħajja, erġa' mur għalih. Jew aħjar nagħmlu baby steps. Ħalli jalla l-ġida żgur lill-maħjar. Jekk għandna problema kbira ta' obeżità, kwalunkwe ħaġa li qed tgħinna biex aħna nitilfu mix-xaħam qed teħlisna minn ħafna problemi għax l-obeżità relatata ma' diabete, kanċer barra minn fuq kulħadd, kolesterol, problemi tal-qalb. Mela kwalunkwe ħaġa pass żgħir kemm hu żgħir illi bedni l-bot minn dawk il-problemi huwa pass il-qudiem. Dak it-tifel li qatt ma soft drinks ħanqabdu id-żiro jekk imdorri bl-ilma, le. Le, żgur li le. Imma dak it-tifel li mdorrieħux il-full sugar ħanqabdu żiro. Jew jekk titihom xi ħaġa tihom fruit juice. Sewwa. Pereżempju t-tifla tiegħi issa tibda tixrob l-iced teas. L-iced teas hemm ħafna differenti. U kieku jiena ma kontx naf nagħmel naqra daqsxejn riċerka, kont ngħidu hija l-iced tea huwa aħjar minn soft drink. Imma fil-verità huwa le. Għax l-iced tea fih ħafna zokkor u għandi t-tifla jiena maqbuda fiha. Allura x'nippruvaw nagħmlu? Nippruvaw nixorbu daqsxejn iktar juices milli iced teas. X'nagħmel iktar? Naqbad il-fliexkun, narmi nofsu nimleħ bl-ilma. Dik hija mod ieħor jiena kif ngħin it-tifla tiegħi l-istess toma u tgħid li għamtlu xi ħaġa dan, meta naħseb forsi xi ħaġa naqa' differenti. Nipprova nilab dawn il-logħob. Żera toma ma żittu bl-ilma. Inżidlu l-ilma. Tifhem neħħejtlu nofs is-sokkor li kien hemm, naqas għandha daqsxejn ilma wkoll fih li huwa Għalkemm jimmerveljawni hawn tfal diskantar li jxorbuh ilma u jiklu ħafna ħaxix. Jimmerviljaw. Jiġu ħasen punti ħaxin vera tinsemmih. Tantu importanti naqraw il-label minn wara. Jiena min jgħid li pereżempju ġiri smajt dak li jgħidulu aloe vera. U jkolli żewġ esperjenzi ta' nies differenti. Hemm min jgħid li il-laħwa kemm hu qares u jkun hemm min jgħid li għax kif qed tgħidlek li qares, jiena nsibu itjeb mill-iced tea. Dik il-persuna normalment li tgħid li sibtu itjeb mill-iced tea, taf xi tkun? Ikun xi prodott mifquħ zokkor. B'naqra aloe vera. Huma kif edna l-ewwel jistgħu jikbu Morales cereal, flok jitiblek aloe vera for fitness pereżempju, jista' jikteb li jrid. Mela aħna rridu naraw isma' dak l-aloe vera, stanna naqra ħejt. Dak xieħu ma fihx. Kemm hi importanti għax